Jiena ġbajt inċempellu nirrapport għall-pulizija u mhux qed jieħdu azzjonijiet kif suppost, ġbajt niġri għand l-awtoritajiet u ħadd mhu qed japplika l-liġijiet. Jiena ħabbat kull bieb, ħadd ma jista' jgħid li jien ma ħabbatx kull bieb. Provajt inkellem il-kulħadd. U xort għadna fl-istess il-memmek, għadna timbatu aħna. Il-ħajja ġabulna impossibbli, ma tistax tgħix John Nightclub minn ġo darek stess isek hija John Nightclub. Kellek kuntatt mal-Prim Ministru? Il-Prim Ministru jiena batlu emails, batlu ħafna emails jekk vera jaromu, għax m'għandi l-ebda garanzija li vera jaromu. Determinat ħafnax ma ħallew li xtri oħra, jekk ma nagħmel xejn jiġifieri noqgħod id-dar insofri jiena ma nista' nagħmel xejn ngħix John Nightclub. Allura ma ħallew li xtri oħra, bil-forsi rid nagħmel hekk jiena. M'għandix xtri oħra, għax jekk ma nagħmelx hekk ħadd ma jagħti kasi, kif ilhom ma jagħtux kasi mis-sajf tal-2015. Qed iġaluni nagħmel għadi, għalhekk qed inżomm il-Gvern ta' Malta responsabbli għas-saħħa tiegħi jiena, għax jiena qed niġi mġiel nagħmel di. Onorevoli, jekk qed tismani jiena nitolbok biex tieħu passi konkreti biex tara għalfejn il-liġijiet mhux qed jiġu nfurzati u biex aħna iċ-ċittadini Maltin, ir-residenti ta' Pembroke ma nibqgħux imbagħtu. We are suffering. Bħalissa tlift kull fiduċja fl-awtoritajiet u fil-Gvern. I hope li l-fiduċja jerġgħu itwili billi jieħdu azzjoni kif inhu xieraq.